Ambjent Malta ser tinvesti aktar minn 300,000 euro biex tirrestawra l-istruttura monumentali tal-grotta li tinsab fil-Busket. Din il-grotta li tiftakar żmien il-Kavallieri sofrit ħsarat strutturali u għalhekk issa b'dan il-proġett ser terġa' tingħata l-glorja oriġinali tagħha. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif dan l-intervent mistenni jitlesta sal-bidu tas-sena d-dieħla. Id-direttur fi ħdan Ambjent Malta Ġosja Muscat spjegat ix-xogħol ewlieni li se jsir. Ix-xogħlijiet ser jinkludu xogħol ta' ristrutturar fl-arkati kif ukoll fil-fontana. Matul is-snin dawn ġarbu diversi ħsarat u għalhekk Ambjent Malta ser tkun qed tirrestawra dan sabiex terġa' tagħtihom lura lin-nies u sabiex ukoll iżidu l-valur ambjentali ta' dan il-post. L-aspetti kruċjali ta' dan il-konsolidament jinkludu miżuri biex tiġi evitat aktar id-deterjorazzjoni tal-kaxxaforti u t-tisħiħ strutturali ta' element vertikali biex ittejjeb l-istabilità tal-istruttura. Il-Ministru Aron Farrugia qal li din il-grotta hija ikonika mal-Busket. Ambjent Malta ħatkun qed tagħmel xogħlijiet fuq il-ħsarat strutturali li hawn f'din il-grotta illi saret mill-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan. Għaw xogħlijiet li jsiru fuq il-ħsarat strutturali ma wkoll xogħlijiet fuq il-funtana illi hawn warajja. Nafu lkoll illi din il-grotta hija sinonima u ikonika ġewwa l-Busket. Il-Ministru semma wkoll l-importanza ta' proġetti ta' riġenerazzjoni u ta' restawr, partikolarment fiż-żoni naturali f'pajjiżna, kif dawn huma essenzjali biex jiġi preservat u protett il-wirt ambjentali għal ġenerazzjonijiet attwali u futuri.